Sport Malta flimkien ma' diversi assoċjazzjonijiet sportivi se jkunu qed jagħmlu numru ta' attivitajiet matul Hospice Malta Festa Sport biex jinġabru fondi għal Hospice Malta. L-ewwel edizzjoni ta' Hospice Malta Festa Sport se ssir fid-29 ta' Ġunju fatt ta' faċilitajiet sportivi u dħul mid-donazzjonijiet se jmur biex jitlesta St. Michael Hospice, l-ewwel faċilità għal kura paljattiva f'Malta. Għal-Festa Sport se jkun hemm turnament tal-badminton fil-kumpless sportiv ta' Kirkop, turnament tal-beach soccer fil-Bajja Sabiħa f'Birżebbuċa, kompetizzjoni tal-isparar fix-shooting range f'Takandja, turnament tal-volleyball fil-kumpless sportiv tal-Kottonera u turnament tal-water polo under 13 u ladies development fil-pixxina nazzjonali. Se jkun hemm ukoll turnament tal-snooker. Hospice ilha għal dawn l-aħħar 33 sena toffri servizzi ta' kura paljattiva fil-komunità u din is-sena qed joqrob it-tlestija tal-proġett nazzjonali ta' St. Michael Hospice li mistenni jinfetaħ lejn il-bidu tas-sena d-dieħla ħalli joffru servizz lil madwar 1300 familja fil-bżonn.